jaħtieġ inżommu mkebbes il-mużbieħ tat-tama li natatilna u namlu minn kollox biex kulħadd jerġa' jikseb il-qawwa u ċ-ċertezza li jħares lejn il-futur b'qalb miftuħa, qalb fiduċjuża u ħsieb li jara l-bogħod. Il-ġublew li jmiss jista' jgħinna ħafna biex nerġgħu insibu klima ta' tama u ta' fiduċja bħala sinjal ta' twelid ġdid li tiegħu lkoll inħossu tant il-ħtieġa urġenti.